Rebħakom dal-Balzan li fl-ewwel partita mill-kampjonat bi fi Premier tal-lum elbu lil Tarxien Rainbows bl-iskor ta' 3-2 partita fejn l-aktar li spikkaw, kienu Balzan li fl-azzjonijiet perikolużi minn naħa l-oħra, l-isforzi ta' Tarxien ma kienux biżejjed. Balzan marru fil-vantaġġ fit-3 minuta, kross ta' Korea Duarte lejn Steve Pizani li bxu tiegħu kmieni fil-partita, tefa' waru Rudi Briffa, għal wieħed xejn favur Balzan. Fis-57 minuta azzjoni veloċi oħra t-tim ta' Balzan, Adekoya xut personali jiskorja jagħmilhom 2-2. It-tim ta' Balzan għalqu l-partita fis-67 minuta permezz ta' Korea xut b'saħħtu ieħor Rudi Briffa sfortunat li għal ftit ma salvax dak li kien gowl. Referi tal-partita kien Daniel Portelli bi ovvju plier tal-partita Riccardo Eduardo Correa plier ta' Balzan, skor finali, Balzan tlieta, Tarxien Rainbows xejn.